Tnediet uffiċjalment l-awtorità ġdida tal-ippjanar. B'hekk tidħol fis-seħħ il-qasma fil-MEPA bil-ħolqien tal-Awtorità tal-Ippjanar u l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi. B'hekk ikun żgurat li kull żvilupp li jsir ikun ambjentalment sostenibbli għal ġid tal-komunità tal-lum u ta' għada u biex il-proċessi jsiru b'inqas burokrazija, iktar responsabbiltà, b'inqas dewmien u b'iktar effiċjenza. Is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri sostniet li din ir-riforma se ġġib bidla meħtieġa fl-istrutturi, inkluż tal-IT u l-policies biex in-nies tinqed aħjar. Dan kollu bl-ikbar rispett lejn l-ambjent li hu parti integrali mill-ippjanar. Proċessi anke ta' iktar responsabbiltà għaliex jekk proċess ma jitlestix fil-ħin stipulat, l-awtorità se tkun qed tagħti penali lilha nnifisha. Din hija l-ewwel darba li awtorità Maltija se tagħmel dan, jiena ħassejt li kien importanti li ndaħlu din il-klawsola biex nagħtu wkoll laħam biex ngħidlek l-irrieda politika tal-gvern fl-istrutturi legali. Barra minn dan l-awtorità l-ġdida se ssaħħaħ l-infurzar. Infurzar li diġà qed iseħħ imma issa se jsib postu f'qafas iktar b'saħħtu. Twaqqaf ukoll id-Design Advisory Committee li filwaqt li jħalli lil periti jagħmlu xogħolhom b'mod innovattiv se jagħti suġġerimenti għal titjib biex dan ikompli mal-karatteristiċi taż-żona. Il-Chairperson Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg qal kif biex tkompli din il-bidla fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu pubblikati numru ta' avviżi legali biex jidħlu fis-seħħ ċertu proċeduri. Fost l-oħrajn se toħroġ għal konsultazzjoni dik li tirregola s-sanità liġi antika ħafna li qatt ma ġiet aġġornata. B'hekk b'dan kollu jkunu simplifikati l-proċessi tal-ippjanar filwaqt li tkun assigurata l-ikbar trasparenza. Innota kif fl-awtorità l-ġdida se jkun hemm involviment iktar mill-kunsilli lokali biex ikun salvagwardjat l-interess ta' residenti. Għaliex kif sostna anke ċ-chairperson tal-Bord tal-Ippjanar Vincent Kassar, illum l-awtoritajiet tal-ambjent u tal-ippjanar huma maqsumin imma mhux separati. Dan għaliex bil-ħidma flimkien se jassiguraw deċiżjonijiet iktar b'saħħithom biex ikun salvagwardjat dak li jutana bħala pajjiż. Fl-aħħar nett il-kol saħqu li din il-bidla żgur li m'għandix tkun biss fuq il-karta. Qegħdin inħarsu l-qudiem brieda politika qawwija illi jkollna proċess iktar simplifikat, iktar trasparenti, illi juri illi r-rieda tal-gvern illi jimxi b'mod eku ma' kulħadd b'mod ġust u fil-ħin isseħħ.